Fix-xhur tas-sajf huma ħafna l-istudenti li jfittxu xi impjieg, min ġa xi restorant, min ħdejn xi pool u min f'uffiċċju. Iżda minkejja l-element temporanju tax-xogħol, id-drittijiet tal-ħaddiem jibqgħu japplikaw. Anzi, fejn jidħlu ħaddiema ta' taħt 18-il sena, id-drittijiet jiżdiedu. Fis-sitilna l-protezzjoni addizzjonali li jkollhom l-adolescenti fuq il-post tax-xogħol, id-direttriċi tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjieg Sandra Gatt. Hija spjegat li kull min jispiċċa l-edukazzjoni sekondarja jista' jsib impjieg, madankollu jekk l-adolescent ikun għadu ma laqx is-16-il sena jeħtieġ il-permess tad-Dipartiment tax-xogħol. Għandhom l-istess drittijiet bħal ħaddiema l-oħra, però aħna ntuhom dawk naqra iżjed biex nipproteġuhom. Fil-fatt, student li għalaq is-16-il sena, però għadu ma laqx it-18 ma jistax jaħdem wara l-10 ta' filgħaxija. Ikun hemm xi eċċezzjonijiet u aħna nistgħu nikkonsidrawhom, però dejjem bil-permess tagħna. Ħaddiem ta' taħt 18-il sena huwa mħares mill-liġi minn aspetti oħra, fosthom it-tul tal-ħin ta' mistrieħ. Persuna normali fil-post tax-xogħol, il-rest period ta' kuljum huwa ta' 11-il siegħa mill-ġurnata l-oħra, però dawk l-adolescenti li qed ngħidu minn 16 għalqu 16-il sena imma għadhom malqux 18-il sena, dik ir-rest period tiżdied għal 12-il siegħa. It-tfal li għadhom malqux is-16-il sena terġa' tiżdied u għandhom 14-il siegħa rest period kuljum. Id-direttriċi spjegatilna kif il-ġranet off jiżdiedu wkoll fejn adolescent għandu dritt tal-jumejn mistrieħ fil-ġimgħa u mhux ġurnata bħalma tingħata lill-adulti. L-istess fejn jidħol il-break, fil-waqt li adult huwa intitolata l-nofsija break kull 6 sigħat, l-adolescenti għandhom bil-liġi jkollhom break ta' 30 minuta kull 4 sigħat u nofs ta' ħidma. Raġuni ewlenija li ħafna minn dawk li ħadmu jażlu li ħadmu l-istudenti hija il-paga. Gatt qarret li għalkemm il-paga minima hija l-istess għal dawk li għandhom 18-il sena l fuq u għadhom studenti, għal adolescenti il-paga minima hija differenti. Studenti li għadhom malqux 18-il sena li għandhom 17-il sena, dawk l-inqas li jistgħu jieħdu hija 4 euros 3 cents is-siegħa. Dawk it-tfal li għalina għadhom child, ġifir, ta' taħt is-16-il sena, l-inqas li jista' jitħallas huwa 3.96 an hour. Però skont fejn ikunu qed jaħdmu, għax imbagħad jistgħu japplikaw dak li ngħidulhom aħna WROs li skont l-industrija fejn qed jaħdmu ikollhom il-minimum wage speċifika. Biex dawn l-adolescenti ma jkunux sfruttati, id-Dipartiment tax-xogħol jagħmel diversi ispezzjonijiet permezz tal-ispetturi li jduru l-postijiet tax-xogħol. Iżda d-direttriċi saħqet li kull abbuż għandu jkun irrappurtat. Jekk persuna jara li hemm x'imkien xi post tax-xogħol fejn jew it-tfal tagħhom stess, jew jaraw il xi ħadd ieħor jgħidu n-nies hemmhekk qed naraw li qed isir abbuż minn ċertu impjegati, jistgħu jċemplulna, jibqgħu anonimi u aħna noħorġu ninvestigaw. Wieħed jista' jagħmel dan fuq 21224245 jew permezz ta' email fuq emp.relations@gov.mt.